Twaqqaf uffiċjalment il-Credit Review Office li tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru responsabbli mill-Ekonomija Silvio Xkembri. Dan l-uffiċċju li sejn biex inaqqas il-burokrazija se jservi ta' medjatur fil-proċess meta negozju japplika għal self mill-bank. Il-Ministru spjega li din inizjattiva l-manifest elettorali u intqallet issir wara negozji żaru medji kienet ikollhom is-self tagħhom irrifjutat mingħajr ebda spjegazzjoni. Kompla li parti minn din ir-riforma se inkludi charter tal-banek li se tagħti aktar serħan il-moħħ lin-negozji e kif bitwaqqif ta' dan l-uffiċċju se tingħata r-raġuni għal xiex it-talba tas-self mal-bank ma tkunx ġiet aċċettata. Allura issa ħanmafqu charter l-obbligu li l-banek ikollhom charter li allura jistabilixxu x'tip ta' dokumenti jridu jitolbuk minn qabel, kemm f'kemm ħajtkunu qed jagħtuk risposta u l-proċessi kollha. Fin-nuqqas li banek mhux ħajamlu dak iċ-charter ħankun qed nagħmlu charter aħna u bil-liġi jorbod dak iċ-charter lil dak il-bank. U allura inti ddaħħal l-effiċjenza, naqqas il-burokrazija però sserħan il-moħħ ukoll liċ-ċittadini tagħna. Il-Ministru Xkembri spjega li fil-jiem li ġejn se jtressaq l-ewwel qari fil-Parlament waqt li qal li dan se jkun parti mill-arbitru finanzjarju.